Skont Dr. Edward Malija, il-vantaġġ ta' karozzi li jaħdmu bl-elettriku huwa li ma jarmu xejn fl-arja. Electric cars għandhom il-vantaġġ li huma l-karozza ma tarmi xejn. M'għandix exhaust. Riċentament fl-Istati Uniti sar studju li fih sar magħruf li partiċelli fini li huma l-aktar perikolużi jilħqu wkoll bl-istess qawwa lil trabi li jkunu f'pushchairs. Mistoqsi iżda jekk l-arja tkunx qed titniġġes xorta waħda minħabba l-elettriku li tieħed minn power station li taħdem bil-heavy fuel oil Malija jwieġeb hekk. Ovvjament hija ħafna iżjed faċli tikkontrolla x'joħroġ minn wieħed, tnejn, tliet power stations milli minn 3000 karozza. Karozza jew 300,000 karozza. Edward Malija jgħid li s-sewwieqa jaqblilhom anke finanzjarjament li jużaw karozza tal-elettriku miflok waħda bil-fuel. Ċifri juru li għal kull kilometru trid tħallas 5 ċenteżmi u nofs f'diesel u 6 ċenteżmi f'petrol, filwaqt li bl-elettriku l-ispiżi jagħta 2 ċenteżmi għal kull kilometru. L-akbar problema tibqa' li f'pajjiżna m'hawnx siti minn fejn tiċċarġa l-karozzi tal-elettriku jekk tispiċċa mingħajr batterija. Ma għal consumer normali għad mawx. Il-Ministru George Borgino kien għalli se jagħmel żmien ilu. Edward Malija li personalment juża karozza tal-elettriku jgħid li jirnexxielu jasal kull imkien biha u b'6 sigħat ċarġ matul il-lejl jirnexxielu jivvjaġġa 80 kilometru.